6 players ta' tim internazzjonali ta' Malta ġew sospiżi mill-UEFA, 2 minnhom għalhom morhom b'rabta ma' każ ta' korruzzjoni fil-logħbiet li t-tim Malti lagħab kontra il-Montenegro u r-Repubblika Ċeka. Il-UEFA ħabbret id-deċiżjoni finali tagħha fi stqarrija wara li kkonkludiet l-investigazzjoni tagħha dwar is-7 plejers tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena. Dan dwar żewġ logħbiet mill-grupp ta' kwalifikazzjoni tal-kampjonat tal-UEFA li jintlabu fl-2016. Fid-deċiżjoni tagħha il-UEFA issospendiet lil Emanuel Briffa u lil Kaj Cesare għalhom morhom wara ir-riżulta li influwenzaw b'mod illeġtu ir-riżultat tal-logħob tat-tim jew inkella kienu jafu u ma qalu xejn. Is-sena li għaddiet Briffa u Cesare li kienu mixrija b'kompliċità f'dan l-allegant każ ta' korruzzjoni ma nstabux ħatja li jixxaħmu biex jirranġaw ir-riżultati. Fid-deċiżjoni tiegħu il-maġistrati ġew mibsut kien qal li iż-żewġ plejers ma aġixxewx b'mod kriminali. Dan għaliex ma laħqux ftehmu dwar x'kumpens se jieħdu u ma pparteċipawx fl-iskema u bijaw il-logħba. Filwaqt li spjega li kien evidenti li l-maturità tal-imputati kienet sfruttata u spiċċaw affettwati minn pressjoni u għalhekk f'dawn iċ-ċirkostanzi ma setgħux jirreżistuha b'mod faċli. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Ġenerali tal-Malta Football Association, Angelo Katkuti, esprima id-diżappunt dwar dan il-każ u spjega li l-plejers għadhom jistgħu jappellaw minn deċiżjoni tal-UEFA. Sur Katkuti spjega li s-sentenza tal-UEFA hija bbażata fuq evidenza differenti minn dik tal-qorti kriminali. Differenza importanti l-oħra hija li l-livell ta' prova fil-kamp kriminali u fil-kamp sportiv mhumiex l-istess. Il-livell ta' prova fil-kamp kriminali hija li inti trid tipprova li sar ir-reat beyond reasonable doubt. Mingħajr ebda dubju. Mentri fil-kamp sportiv il-livell ta' prova huwa il-bilanċ ta' probabilità. Fit-termini tal-UEFA, comfortable satisfaction. Il-UEFA issospendiet ukoll 4 plejers oħra li irataw sospensjoni differenti. Dan kif qed jaffaċċjaw akkużi simili li ma nfurmawx lill-UEFA li kienu jafu dwar dak li kien se jiġri. Il-plejer Samir Arab ingħata sospensjoni ta' sentej, filwaqt li Ryan Kamenzuli ingħata sospensjoni ta' sena u nofs. Bil-plejers Llewellyn Cremona u Luke Montebello ġew sospiżi għal sena. Kien il-goalkeeper Matthew Kalleja Cremona biss li ġie meħlus mill-akkużi u ma nstabx ħati. Bil-plejers Arma War News li jinsab kuntent ħafna bid-deċiżjoni. Reazzjoni tiegħi kienet waħda li kont kuntent ħafna fimni ma bdejt nistenna li nirċievi aħbar pożittiv għaliex meta tkun taf li qed fis-sewwa taf li għandha favorik is-sentenza. Issa jaf hemm każijiet ta' plejers oħra jaf inqataw kontrihom mod inġust, jiena ma nistax nikkummenta fuq plejers oħra, jiena nista' nikkummenta fuq innifsi. Ir-reazzjoni tiegħi kienet waħda I was relieved bl-Ingliż. Matthew esprima wkoll diżappunt għal mod sa kif ikkummentaw dwaru in-nies meta kien qed jiġi investigat. Disappuntat ħafna li nara ħafna nies jikkummentaw bla doċċ fuq l-artikli li jintefgħu fuq l-internet meta nemmen li 90% ta' l-kummenti ta' nies li jikkummentaw fuq l-internet laqqas biss jiġu jissapportjaw n-nazzjonal. Ġifieri laqqas biss ġew jissapportjawna meta lħaqna n-national team record ta' 11 points. Ġifieri nemmen li għandhom dritt jikkummentaw dawk in-nies li jkunu hemmhekk juru s-sapport tat-tim nazzjonali Malti.